qabel it-tħabbir ta' miżuri ġodda dwar il-mitigazzjoni tal-COVID-19. Ħalla għakom issa ma' prezentatriċi, attriċi u kif ukoll qed nisimgħu anke fuq ir-radju, Sinjuri Antonella Galia Lofredo! Lofreda! Lofreda! U għad li kemmatlek! Normali, kif inti? Alright, jien Lofredo ngħidlek. Lofreda, ok, għandu la kapitola Antonella. Għax tiġani kif tifla, eh? Lofreda, all right, sorry Martina, sorry, sorry. Għax tiġani tinsiex li għandha kunjomi, sorry. Tiġi għalik. U għadni kem saqsejtom, ma? Lofreda. Lofreda. Minn fejn ġimma dal kunjom? Għalix? Jider li ġimma l-Italja, jider li ġimma l-Italja, sissa għadni għatma kelli ċans imma li mmur forsi l-arkivju notarilu, noqot immur l-ura. Imma jider. Imma sabiħ tal-anka l-family tree, ma naħsibx jew ħafna nies li huma Galia Lofreda. Galia Lofreda tnej bissa u jienu t-tifla tajjeb. Lofreda qed jikber. Għax ovvjament issa l-kuġini kollha żewġu kollha għandhom it-tfal, imma kull Lofreda li jgħu f'Malta jiġi minni b'xi mod. Ġifieri, imma qed tikber issa l-familja hu. Fil-fatt nintaqa' ma' nies hekk ngħidu li jiena t-tifla tal-kuġin. Qed nikbru, qed nikbru. Ma Galia Lofreda ħaj jieqaf għax jienu t-tifla biss hu. Ġifieri, issa naraw il-liġi jekk għadha pitada din tiġi tiddeċidi li forsi tiżżewweġ naraw kif tkun dak iż-żmien u forsi r-raġel jew il-partner jaċċetta li jżomm kunjom law. Tista', naf min għamilha. Imma sakemm tasal it-tifla baqgħu. Kemm għandha żmien? 15. Eh, allura. Għatalaq 16 dis-sena, ovvjament, ġifieri. Allebra, kemm hekk qegħdin naraw, daw kumma. Wajma fuq il-vapur. Joseph ukoll. Wajma fuq il-vapur tfajtuni. Inti waħda minn dawk, għaliex fil-fatt, hemmhekk qed naraw il-Joseph żgur ta' fuq ta' fuq wara ġilta. Waħda minn dawk, Antonella Galia Lofreda. Illi fatt Joseph jaħdem fil-qasam tal-ivvjaġġar. Żgur, il-sena l-oħra, tħobbu s-sifru ħafna, m'għandix dubju, titilha anke ħafna fuq xogħol, imma fil-verità jiena dak huwa nista' ngħid il-hobby tiegħi illi qatat li biċċa minn ħajti li ma stajċ insiefer u nimmaġina li intom jiena dejjem kont ngħid ir-raġel jekk xi darba l-aħares qatt jinqala xi ħaġa li nkunu nafu li jisma' Antonella mhix għall-mana fit-tul hekk konna jgħidu bukja li krus tal-aħħar għax jiena dak huwa l-iżvok tiegħi, jew kont ikollok ħafna stress. Kont nara kif nagħmel nidħol fil-website biex nara xi flight u hekk biex ikollix something positive to look forward. U allura 2020, apparti li kellna ħafna safar b'Martina f'dak li għandu x'jaqsam mal-arti barra li kellna nikkanċellawh u dik kienet weġa kbira iktar għax kellha ħafna opportunitajiet sbieħ illi sfortunatament kellha titlifhom. Barra, il-family holiday ukoll ma setax isir. Imma insomma, jgħidu. Meta ħassejta l-iktar imma, xina l-iktar li ħassejta fawissu, eh? Ara. Il-verità, meta nkun wieqaf u jkun l-unika 15 li nista' ngħid li nista' mmur x'imkien. Allura lija li, all right, mort Malta, ġifieri ta' xorta. U iva, ara, f'April Martina tilfet l-ewwel opportunità sabiħa kienet sejra ġimgħa esperjenza ġimgħa college ġewwa l-Ingilterra xi qed taspira li eventwalment tmur college barra allura kienet set esperjenza ġimgħa college biex isa anka tiddeċidi jisma' din hija triq tiegħi jew le, ġifieri kellna kollox lest, imħallas, ippjanat. Hemmhekk ovvjament meta wasal April u din ma setax tmur dejna. Imbagħad is-soltu għall-ħabta tal-lejl aħħar tal-Lulju dejjem ikollna dik id-daqsxejn cruise. U mhux tal-li ma minniex tal-li laqqas vapuri ma baqgħu jidħlu Malta. Ġifieri kont immur nimxi dejjem lejn il-port il-kbir, nasal sal-ponta tal-isla. Il-gabbani kollha. Eh, kont mur timxi lejn. Kont immur kuljum hemmhekk imma nara l-port hekk sabiħ iwa ma dak innaqa' vapur. Imbagħad isni bdejt inder u bdejna ngawdu Malta fil-verità, gawdejna sajf differenti u gawdejt il-baħar għax jien is-soltu, pereżempju s-sajf ta' qabel, laqas darba baħar ma mort. Allura ha. Allura gawdejt ħafna l-baħar, gawdejt ħafna kemuna wkoll għax kont inni mammur kemuna snin. Fejn tiġri gawdejna mod. Imma mbagħad kif beda jaqleb jasal it-temp ta' Novembru tibda taqleb il-ħwejjeġ, ngħid is-soltu nkun sejra Londra u nibda ngħid oh kemm irid nixxiek, kemm irid nixxiek. Rejġa jbeda ġejna ra u l-festa bla festa. Imma żgur ejja nħarsu l-qudiem għaliex inti għatli li fil-verità Antonella kella l-karriera ta' bankiera.
Iva, jina fil-fat. U għamilt kem sena? Għamilt 25 sena. 25 sena taħdem il-bank. Omar ta' bnid. Kem naf ħafna nis bis-serjet għadin. Kem li huma self-employed l-lum, forse xo ħafna flus. Jew li huma prezentaturi bħalek, jew fiċċjonat tal-medja, li kienu jaħdmu l-bank, vera. Fil-fat jina sena. Sakar f'Henry Zamit Kordina, per eżempju. Fil-fat sena tal-Covid jina, għal-kem ovvjament kena ħafna letdowns, imma li hija sena pozittiva ħafna. Prosi. Il-għalix irnexxieli nagħmel dan il pass li tant kont inni niddelibera u naħseb isma wasal iż-żmien li nagħmlu. Mind you, ma ddeċidejx li nitlaq mill-bank kif faqet il-COVID, id-deċiżjoni kienet ittieħdet qabel, so ġifieri jista' jkun il-COVID ma kienx ħallini niddeċidi l-istess. Forsi kont iddeċidejt qabel. Ma kont iddeċidejt qabel, ovvjament there was no turning back, u l-bambin provdi li ħafna opportunitajiet ġodda. Ġifieri għalija s-sena tal-COVID xorta tibqa' waħda mill-iktar snin pozittivi. Fistek tamil u koll, ma kadin naraw u koll anka fuq il-radio, tamil breakfast show fuq il-radio. Diċa ħagġa li għatma kon toħlo. Li għatma kon toħlo. Uli ma kienieċ il-Covid, probabilment u koll ma konx tamila għaliex. Għax inti taf, dejjem ikollok show, għazem pju dejjem kont nejt kem jixti ikolli daily magazine program fuq il-television. Il-radio għatma daħal fl-ebda kurutur ta' moħħina, imma peress li faqqat il-Covid u ġiet il-proposta ta' radio, qed naħseb illi kun wisqaqli illi bil-pandemija. Nkun waħdi. Nidħol f'post li ħafna drabi hemm il-probabilità kbira li jista' jibqa' dej anke f'kull eventwalità. U nalla għax vera qed nieħu gost. U qed tasalant in-nies ukoll allura aktar u. L-iktar ħaġa li ħadd gost rajin kont imwerwra, kont imwerwra, kont bżajk li mussena salli nagħmilha radju, għax kont jirnexxieli nivviżwalizza lil innifsi wara mikrofonu. Ma nafx, ara l-kamera drajta u għef il-kamera jinnex li nara n-nies, nħossom mija, imma wara l-mikrofon kont nibza. Ġifri, iktar ma beda joqrob, Ottubru, kull ġurnata li nqunflok nirringrazzja l-bambin. Waħdin qas, ġifri kelli terrur. Imma ħanajdlek meta l-ewwel ġimgħa ċemplu li xi nies anke ħbib tiegħi li jafuni. Qalu li Antonella kemm qed titrażmetti ferħ u rilassament għalija dak l-isbaħ kumment illi kull filgħodu qed nidħol fid-djar tan-nies u bleħni u bil-burdata li nitrażmetti minn wara dak in-naqra mikrofon qed inferraħ in-nies. Tiskanta kemm japprezzaw in-nies. Ħafna u vera hekk inkun looking forward kif niftaħ għajnejja, inkun looking forward li mmur għax-xogħol litteralment. Semmejna t-tifla l-ewwel it-tifla tiegħek qabdet ukoll il-kant. Kienet xi ħaġa li minnaħa tagħkom xtaqt tagħmilha int forsi. Ara, il-kant dejjem xtaqt nagħmlu jien, emmi ara. Okej. Għax apparti mill-kant tħobb tikkummedja naqra wkoll. Ismani, għandha l-mami u d-dadja, allura. Il-kummedja tħobba ħafna. Il-kant jien dejjem kien jiġi. Dejjem magħkom, jien niftakar Żajra, Żajra, dejjem magħkom. U għadha s'issa, thank God, ġifieri miġbura magħna, ovvjament għandha l-ħbieb u hekk imma tieħu gost fil-kumpanija tagħna u ejja ngħidu aħna fejn noħdu għajt. Tħu pjaċir teatru, safar iġi mandiċ għafajt id-dajja, għan iġi għivini. Imma insomma, issa qed tikberu. Iġveri l-kant jien dejjem kien jaffaxxinani u fil-verità jkolli nagħżel jekk inkanta xi u nirrexxtax ngħidlek inkanta. Ok. Issa li taħx issa leħni telaqli. Ma meta kont żgħira dejjem bil-braċċ. Sedek provali waħda jien. Leħni telaqli. Xi tħobb Taljani, Ingliżi? Taljani u ħafna anke l-Maltin, ġifieri il-kanzunetta Maltija toġobni ħafna jiena. Fil-fatt anke fuq ir-radio kif nagħmel kuljum ninkludi jekk mhux tnej waħda żgur ġifieri fil-programm tiegħi. Daw il-klassiċi bħal ċerx pereżempju toġobni. Żbieħ u anke nagħtu spazju li żgħażagħ hu jien naf jekk sar festival l-Anja tal-Poplu għaliex m'għandniex nerbqgħu insemmawhom daw il-kanzunetti. Kantanti kun ħada kisċol kollu, bat tintilef il-kanzunetta. Tħossok meta tarat kanta u għek minn jaff. Nkun imwerwra. Taddi minn dill-emozjoni inti fil-verita, ħaġa xtaqtun, inti maldek it-tifla. Le, nħu pjaċir u għalli jarrida nishtiqa tasal iktar ħafna iktar mill-li wasalt jiena, ġifieri. Imma nkun imwerwra, għax ovvjament jiena naf x'inhu dak l-eċitament ta' qabel toħroġ fuq il-palk u fl-irrextar, alright, b'xi mod tista' taħbih. Imma l-kant. Jekk toħroġ bak it-tferfir anke kif kelli qabel bdejt ir-radju jien li jaqtalek nifsek, le, u ma tkunx tista' tkanta, allura nkun imwerwra ħafna. Imma happy ħafna li qabdej din it-triq. Naf li triq diffiċli, speċjalment da żmien li għadna kemm għaddejna minnu, iġelek issaqsi ħafna mistoqsijiet u tgħid isma' hija karriera, nista' nagħmel karriera minnha di meta kienet industrijali kienet saħħi ta' ġid daqshekk vulnerabbli. Fejn tidħol l-arti kollha fil-verità, ja. Ġid daqshekk vulnerabbli. Imma jiena tafx nemmen illi minnu kreattiv
anki f-situazzjoni bħal din, kien kapaċi id-dur maħħa l-istess kif għamiltu intom bit-television, l-istess kif għamilna anki aħna bit-teatru, ok, ma minnix teatru għal-udjenzi kbar imma xorta b'għajna. Naqbel miegħek perfettament, għaliex il-verità jindem najt u anka għadta kemm il-darba. Jekk ħadd toqgħod tisħeħ ċortiku, hekk di kulħadd jgħid fi sitwazzjoni. Minn hemmhekk u noħolqu nduru mas-sitwazzjoni. U minn hemm dik xi ħaġa importanti, ħalli niskopri naqas affarijiet dwarek. Għandek hemmhekk il-bord, għandna lil Jean Paul. Success falliment. All right, Jean. All right, jien. Mela, Jean Paul ħalli saqsik u jgħid lek affermazzjonijiet rigward suġġetti differenti u vari inti tajdinna fihom jekk intix ta' suċċess jew kellha mill-fallimint, all right? Tlaqna. Prova se tmitnejsib xi tan-nof, tlaqna. Fl-imħabba. Suppost suċċess. Fil-ninni miżgħuda mhux ħażin. Fil-flus. Fil-karriera. Fid-disin u l-istil tad-dar. Kbir. Fil-karattru. Għalek. Fis-sensitività. Fil-pjanti. Fiex? Ma fimti? Fiti? Fil-pjanti. Fil-pjanti. O, mella ndibiet ħatrit naqra u. Ħazin fajta kemm, mella x-toqtolom li. Għaxkeku. Fil-mużika. Fil-bews. Fil-bis. Fil-bis, u le, uija. Uija, uija. Frikel. O, kbir. Ma tafx? Ne, nikol inħobu naf, insajjar u ma nħobx. U l-axħar wahda fl-originalità. Mintix oriġinali. Ma tħossokx, proset. O, miex il-fatta. Dawk kienu suċċessu fallimenti, Antonella, Galia Lofreda, jisset najda sew u sadaħlitli. Mela, għanna messaċ ħaresem. Nessena kienet sena partikolari u kol, għalik li xtit tamel għazlit importanti fħajtek. U jena nittama li sibtni ta' sosten ta' tajnuna li kont influenti u li sibtni warajk jew aħjar miegħek ma' ġembek f'dawn id-deċiżjonijiet. Tara nqas nittama li kont lok ta' ġid daqskemm xtaqt inkun. U issa sintendi nawguralek li tħares il-qudiem anke permezz dawn id-deċiżjonijiet illi ħadd. Għandna 27 sena flimkien, 20 minnhom iż-żewġin. Il-ħajja mhijiex fairy tale, kull relazzjoni għandha l-tluħ u l-inżul tagħha. Dejjem għandek żewġ karattri li huma differenti u aħna karattri differenti ħafna minn xulxin. Xi kultant nafu feridu naslu il-punt fejn irridu naslu jkun l-istess imma kif naslu għalih għandna l-modi tagħna differenti, imma naħseb illi hemm irnexxielna li dejjem b'xi mod naqblu kif naslu flimkien fej ridna naslu. Allura ħares lejn dawn is-27 sena b'sodisfazzjon u kuntent illi qattajthom miegħek. M'iniex ser insemmi avventuri u esperjenzi illi għexna flimkien illi kienu ħafna u li żgur illi kienu jipattu għal dawk il-momenti ta' diffikultà li kellna bħal ma jkollu kulħadd. Però żgur li l-isbaħ esperjenza ngħixuha flimkien kuljum permezz tat-tifla tagħna, li żgur li ta' Martina, li żgur li kibret u qed tikber bil-mod li qed tikber grazzi wkoll għad-dedikazzjoni kbira li inti dejjem turi magħha u l-imħabba li għandek leha u sintendi d-disċiplina. U kol, pero naf u ta' dan nixtieq nirringrazzjak ħafna anke llum pubblikament taf illi dejjem għedlek u ringrazzjajtek illi ħafna drabi jew dejjem ġibt l-interessi tagħha qabel tiegħek. Taf li anke kultant jiena din il-ħaġa xi kultant kważi tirrabjani. Però inti dejjem ġibt l-interessi tagħha qabel tiegħek u ta' dan nixtieq nirringrazzjak ħafna. Jalla nixjieħu kif gbirna flimkien, aħna bdejna żgħar flimkien u tista' tgħid li gbirna flimkien, jalla nixjieħu flimkien min hija forsi xi 40 sena oħra inkun qed ngħaddilek dan id-daqsejt ta' messaġġ hekk fuq sibtek jekk isibuna insomma. Inħobbok ħafna.
nissorprendi ruħi kif jirnexxili nemozjona ruħi. Għax fil-verità nkunu ħin kollu flimkien. Imma kultant bil-ħajja maġla li ngħixu ma jkollniex xans noqogħdu nitkellmu b'dan il-mod u nirringrazzjaw il xulxin b'dan il-mod u nibda ngħid kemm hu sabiħ li nieqfu ftit fil-ħajja kultant. U nagħtu iktar ħin kwalitattiv li xulxin. Unasab il-pandemija dik li għalmitna u kol, Iva, ekku. Napprezzaw il-xuxa. Fejte fani 40 sena ilu, 40 sena oħra għalli. 40 sena oħra, fissi. Mija feħa kul. Semmejna xaħat tiħor importanti għaf. Hello, ma. Bħonċa t-istenni għodi. Mela, l-lum naqat ma kiwi, sabiex nejdu la kem tejn tal-okkazjoni, insomma, jien ħankunet nitkellimu, ħajkunet t-saffar naqaf il-background forsi. Mela, peress li jina nejt ħafna u t-kija wahda mil-kwalitajiet li urit minn għandek, idda ġidejt li mura l-punt ma l-ewwel. Grazzi ħafna ta' dak kollu li tagħmel miegħi mal-papa, għall-familja. Grazzi tal-li dejjem tkun hemm għalija u tas-support kollu li toruni inti u l-papa u grazzi tal-li dejjem tgħinuni sabiex xi darba nwettaq xogħti li nsir attriċi bħalkom. Inti persuna tal-ġen, karattru tal-ġen, b'talenti kbar, għadek ma tafx kemm jien kburija li għandirilek bħalommi. Ikolli niskuża ruħi tal-li xi darba nqabbiżlek naqgħod ċinga, però kif ma nqabbiżlek xi ċinga, ir-relazzjoni tagħna tkun differenti u r-relazzjoni tagħna bħalissa hija unika u alla ħares qatt tinbidel. Inħobbok ħafna u grazzi ta' kollox. Hekk mi. Eklek li qed issir buffajin. Thank you ħafna hekk vera ħad gost. Again, no, I mean, momenti bħal daw nieqfu ftit u napprezzaw iktar il-xuxin, bella ħtumni. Kiwi, ma titilqux, kiwi, bil-Covid, il-relazzjoni ma kiwi. Vera, hello. Għandu kol il-regali, grazzi għal Ferrucci. Dillins House of Candy u kol ta' Goodie Bag, kista tiħil kiwi u tiħlila. Grazzi u kol il-Nescafe, Dolce Gusto, 7 Days, My Essentials, .mt, Tashmoon Caters, l-lum għanna donuts u kol, grazzi Beauty Team, u kif u kol, Romano Kassara, Kwasanta, għanna u għandek tattament, minnant Ocean Beauty Spa and Academy. Grazzi għal. Kolina la' għaw. Grazzi għal. Rajinu l-team kollu. Positivi, importanti. Jħankum għakum dal-wat.